Għalkemm huwa rapport xokkanti, l-artiklu fil-gazzetta illum kważi ma jiġix b'sorpriża u ma fatti li kulħadd jitkellem dwarhom iżda li forsi ftit li xejn jintafadaw l fuqhom. Il-ħadd fil-faċċata ta' din il-gazzetta ġie pubblikat artiklu li jitkellem dwar ċertu postijiet li qed jinkraw lil Maltin u anke barranin bin-nies jitpoġġew fi kmamar li jaqsmu ma' xulxin. Il-gazzetta illum tajt li dawn in-nies qed jgħixu bħal sardin ma' xulxin f'kamra jew tnejn. Ħafna minn dawn dejjem skont l-istess gazzetta huma ħaddiema barranin li ġeneralment jaqsmu kamra ta' 6 persuni u jintalbu jħallsu sa' 400 euro fix-xahar kull wieħed. Skont investigazzjoni li saret mill-ġurnalisti ta' din il-gazzetta, dawn il-postijiet tal-kiri qed jiġu reklamati fuq il-medja soċjali għalkemm dawn iċ-ċirkostanzi qed jagħtu lok għal abbużi. Il-gazzetta illum tinnota kif ħafna minn dawn il-barranin ikollhom bżonn indirizz biex jaħdmu Malta u kirja ta' dan it-tip tagħmilha aktar faċli biex jirreġistraw fuq indirizz u jingħataw impjieg. Għalkemm ħafna minn dawn l-impjiegi huma jobs pagi baxxi. Il-famuż cheap labor li qed wassal biex anke l-pagi in ġenerali jibqgħu baxxi. Din ir-realtà tkompli tixħed dawl fuq il-politika li mbotta l-gvern fl-aħħar snin li jiġbed lejn Malta dawn it-tip ta' ħaddiema, mudell ekonomiku li ġab miegħu problemi enormi u li Robert Abela qed jibqa' jiddefendi bl-appoġġ tal-Ministru Silvio Schembri. Kontrast il-Ministru Clyde Caruana qed jgħid li jrid ibiddel din id-direzzjoni għaliex inkella se nispiċċaw popolazzjoni ta' 800,000 persuna fi żmien 17-il sena.